Bisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-mulej ma'kom. Illum namlu t-tifkira ta' twaqqif ta' Djoċesi ta' Għawdex. Għalhekk namlu l-Quddisa b'ringrazzjament il-Alla ta' dak kollu li tagħna permezz tal-Knisja f'Għawdex. Noffru din il-Quddisa għal bżonnijiet ta' wieħed tifel. U tiegħu narfu ħtijietna biex nitħejjew kif jixraq għal dawn il-misteri għal-Knisja. Int li tiftaħ dirajk lil-mitimbin u taħfrilhom mulej ħniena. Int ir-raj tajjeb li tara fin-naġ tiegħek Kristu ħniena. Int li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla f'għolja tas-sewwien. Paċi fl-art il-bnedmin tarina tajba. Infaħruk, inberbuk, nadorawk, naduk ġieħ. Inroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf Alla bin il-Missier. Int li tneħħi id-dubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi id-dubiet tad-dinja il-qattal tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qadis, int waħdek mulej, int waħdek l-ola Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, aħna nistqarru li kull ma għandna u kull ma aħna huwa nieżel minn għandek. Li jint il-Missier ta' Kulotja. Għallimna nissuħħajr li t-tieba tiegħek bla qies għal-ġid kollu li tatina u nħobbuk qalbna kollha u ruħna kollha. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix misaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarim il-ktib tal-profeta Iżajja. Irrid infakkar il-grazzi tal-mulej. Insemmi għanja ta' tifħir lil-mulej għal dak kollu li hu għamel magħna. U għax kbira kienet il-ħniena tiegħu ma' Iżrael mexa magħna skont l-imħabba tiegħu, skont it-tieba kbira tiegħu. U qal, iva, huma l-poplu tiegħi, huma uliet li ma jimxux wiċċ bieħor. U hu sara lihom is-Salvatur fid-dwejja kollha tagħhom. Ma kienx xi messaġġier jew xi anġlu, imma hu stess salvhom għall-imħabba u l-ħniena tiegħu. U ħelishom, refaħħhom u għollihom dejjem fl-imoddi. Il-kelma tal-mulej. Imbierek ismek mulej għal dejjem. Imbierek ismek mulej għal dejjem. Kull jum imbirkek u nfaħħar ismek għal dejjem ta' dejjem. Kbir il-mulej u ta' min ifaħru wisq u l-kobor tiegħu ma jistax jitqies. Imbierek ismek mulej għal dejjem. Nisel lil nisel isebbaħ emilek u s-seta tiegħek ixandru. Il-ġmiel u l-kobor tas-sebħ tiegħek iħabbru u fuq l-ġubijiet tiegħek jitħattu. Imbierek ismek mulej għal dejjem. Il-qawwa tal-emejjel tiegħek tal-biża jxandru u jien fuq l-emejjel kbar tiegħek nitħaddet. It-tjubija tiegħek bla qies ifakru, jgħidu bil-ferħ minħabba l-ġustizzja tiegħek. Imbierek ismek mulej għal dejjem. Il-mulej tajjeb u ħanin idum biex jadab u kollu tieba, twajjeb il-mulej ma' kulħadd u ħnientu akbar minn kull ma għamel. Imbierek ismek mulej għal dejjem. Kull ma għamilt irrodlok ħajr mulej u ħbibek iberkuk. Is-sebħ tas-saltna tiegħek ixandru fuq is-seta tiegħek jitkellmu. Imbierek ismek mulej għal dejjem.
Alleluja, Alleluja, Alleluja. Is-Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar, qaddiż hu l-isem tiegħu. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dawk il-ġranet Marija qamet u marret tħaffef l-enlolijiet f'Belt tal-Ludija. Daħlet għand Zakkarija u selmet lil Eliżabetta. Malija Eliżabetta semet lil Marija sselmilha, it-tarbija qabżet fi ħdana u Eliżabetta mtliet bl-Ispirtu Santu. U nfexxet fajta kbira u qalet: imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. U minn fejn ġini dan li jom sidi tiġi għandi? Għaxara mal-li smajt f'widnejja leħen it-tislima tiegħek, it-tarbija qabżet u tqanqlet bil-ferħ fi ħdani. Iva, ħinja dik li jemnet li jseħħ kull ma ntqalilha min naħħa tal-mulej. Imbagħad qalet Marija: ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ falla is-Salvatur tiegħi. Għax hu xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva minn issa l-qudiem kull nisel jibda jsejjaħli ħinja. Għax is-Setani jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar, qaddiż hu l-isem tiegħu. Il-ħniena tiegħu tinferex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wara l-qawwa ta' driegħu xarret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Niżżel is-Setana minn fuq it-tron tagħhom u l-għonja bagħthom il-barra b'xejn. Ħaħsib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħniena tiegħu bħalma wiegħed lil missirijietna bris Abram u nislu għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. Fil-Vanġelu tal-lum Marija ommalla tfaħar lil Alla u xekk. Dbierek lil Alla ta' tant eġubijiet, ta' tant affarijiet kbar, ta' tant grazzji li huwa għamel magħha. Tant grazzi li l-mulej għamel maċkejknin. U xekk. Ma dawk li ma jistgħu jagħtuh xejn lura, ma dawk li huma kapaċi jagħmlu xejn weħidhom, il-mulej jagħmel grazzi kbar. Għal dawk li għandhom il-fidi fih, għal dawk li jintelqu fidejh, għal dawk li ħalluh jaħdem fihom. Allura anki llum aħna ninaqdu ma' dan il-kliem tal-Vanġelu, aħna niċċelebraw l-anniversarju ta' twaqqif ta' djoċesi ta' Għawdex. Għax anki aħna bħal Madonna nistgħu ngħidu li l-mulej ħares lejn iċ-ċokon tagħna. Sewa lejn iċ-ċokon ta' din id-daqsxejn ta' gżira, sewa żgħira f'nofs il-baħar. Imma Alla ma qadx jara dawn l-affarijiet. Alla għamel magħna ħwejjeġ kbar, u xekk. X'inhu ma dawn il-ħwejjeġ kbar li Alla għamel magħna? Li Alla afdanna fidejna il-ġid tas-saltna tiegħu. Dan jiġifieri nkunu knisja. Dan jiġifieri nkunu djoċesi u xekk, sewa? Li aħna nkunu il-preżenza tal-Knisja, il-preżenza tal-poplu tal-Alla, il-preżenza tas-saltna tal-Alla, anki fuq din id-daqsxejn ta' blata, fuq din id-daqsxejn ta' gżira f'nofs il-baħar li jisimha Għawdex. U Alla din il-Knisja ċkejkna tiegħu nistgħu ngħidu
Buċna minn qoddim. Li jimlina bil-barka tiegħu, li jimlina bil-ġid tiegħu, bit-tieba tiegħu. Min jaf f'dawn is-snin u xekk kemm grazzi rċivejna, kemm ġid spiritwali u materjali rċivejna mingħand il-mulej. Allura dak huwa raġuni biex aħna nroddu ħajr lil Alla. Imma din hija wkoll mhux biss rigal, ma wkoll sejħa, vokazzjoni biex dak li aħna rċivejna mingħand Alla permezz ta' dawk ta' qabilna mhux hekk li kienu fidili lejn dak li Alla għaftalhom, dan il-biċċa xogħol qiegħda wkoll fidejna biex aħna nagħmlu frott minnha. Il-Vanġielu kemm il-darba jitkellem illi il-bidwi is-sit tal-għalqa iqabbel l-għalqa tiegħu lill-bdiewa. Mhux hekk, aħna nistgħu ngħidu li aħna dawn il-bdiewa li l-mulej qed iqabblilna l-għalqa tiegħu. Għaliex? Biex aħna nagħmlu frott minnha. Biex aħna nagħmlu frott minnha. Din hija s-sejħa tagħna. Is-sejħa tagħna hija li aħna il-membri ta' din il-Knisja ċkejkna kollha kemm aħna x'il-Knisja mhix l-isqoff jew il-kurja jew il-qassisin jew il-kappillani. Il-Knisja hija aħna kollha kemm aħna sal-inqas wieħed. Għax kif jgħidilna l-Konċilju Vatikan it-tieni, aħna kollha għandna sem mis-saċerdozju ta' Kristu. Jiġifieri aħna kollha involuti fil-ħidma tas-salvazzjoni tad-dinja. Allura din hija responsabilità tagħna lkoll. Biex kull wieħed skont il-grad tiegħu, skont il-karizma u l-vokazzjoni li l-mulej joġbu jagħtih, aħna nagħtu semna mill-aħjar li nistgħu għall-bini tas-saltna ta' Alla, għax-xandir tal-Vanġielu. Ħalli anki fi żminijietna għal dawk li jiġu warajna dan il-ġid jibqa' jixed it-tieba tal-mulej. Ejjew issa nresqu lill-mulej it-talb tagħna. Nitolbuk mulej għall-Knisja f'Għawdex biex inti tqaddisha u timliha bil-barka tiegħek ħalli tibqa' tkun xhieda tal-Evanġelju. Nitolbuk mulej għall-mexxejja tal-ġnus biex inti timlihom bl-ispirtu tiegħek ħalli jfittxu li jġibu l-qudiem dak li hu ta' ġid u ta' għaqda. Nitolbuk mulej biex tibgħat ħafna ħaddiema fil-għalqa tiegħek biex ma jonqos qatt fid-dinja min ixandar il-Vanġielu. Nitolbuk mulej għal dawk li huma mħabbtin minħabba fil-fidi tagħhom fik biex inti tagħtihom li jibqgħu sodi sal-aħħar. Għall-morda tagħna biex inti mulej tfarraġhom bl-imħabba tiegħek. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li talbuna biex niftakru fihom fit-talb tagħna. Daħħal mulej lil ħutna li telqu qabilna minn din id-dinja fil-glorja tiegħek tas-sema. Mulej missier qaddis il-qabittiba dawn it-talbiet li qegħdin nagħmlulek u fil-ħniena tiegħek agħtina dak li qegħdin nitolbuk. Mhux għax aħna jistħoqilna, imma li x'inti missier illi ma tċaħħaġx lil uliedek bil-ħwejjeġ tajba bi Kristu Siedna. Amen. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tlupitek tajtna il-ħobs li qed nofrulek frott tal-art xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja.
imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit-jubitek tajtna l-imbit li din nofrulek. Frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Laqana mulej u mluni ma' qudiemek biex ikunux ma' tissax. Jekk isir nofrulek. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej is-sagrifiċċju li se nofrulek biex infaħruk u nisukħajr għall-grazzi li tajtna, għamel li kull ma tajtna mingħajr ma jistħoqilna niqdew bih għall-glorja ta' ismek bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfaw qlubna il-fuq, nisukħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek imma li inna jiswinna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u intennulek. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smawiet u l-arf mlija bil-glorja tiegħek. Osanna Glorja tas-smawiet. Imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħ ħibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal-iddixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħajl kalċi, reġa' radd il-ħajr tal-iddixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxarred għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej nixxandru bil-fagħ il-qalmin tiegħek nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U biċ-ċokol tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li lna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri tiegħek kollha u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbu. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġni Mqazza Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-apposti bil-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħru u nsebħu b'Ġesu Kristu ibnek.
bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missieru li tista' kollox flimkien ma' l-Ispiritu Santu kull ġieħ u kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna l-mulej innifsu u ngħidu missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema hekk ta' fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma aħna naħfru lil min ħati għalina. U la ddaħħalniex f'tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbu mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u fil-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apposti tiegħek. Naħallilkom is-silem nagħtikom is-silem tiegħi. La tħarix lejn dubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-silem u l-għaqda li inti trid fiha. Titgħix mis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-paċi miegħek. ħaruf tal-la. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tijek għal-istimir tijek kollom ikun ħazen zom li d-dem fidira l-mandament tijek ħallina għaddis. Danu l-ħaruf talla, danu li jineħħi id-nubiet ta' dinja. Hen jindawk l huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda itkellmu waħda u ruħi tkun infejja. Ġisem ta' Kristu Ħrist. Sorry. Ġisem ta' Kristu Ħrist. Dem ta' Kristu Ħrist. If you are home, there are Cristo.
nitolbu. U Alla offrejnielek brat ta' ħajr is-sagrifiċċju tas-salvazzjoni tagħna li kien għalina għajn ta' ferħ u li inti għamiltunna ikel spiritwali biex jimla l-ruħ tagħna bil-qawwa. Għamel li aħna nitwettqu b'dawn id-doni tal-ferħ u l-qawwa li tajtna biex inservuk dejjem iżjed minn qalbna u jkun jistħoq inna ġid ieħor minn għandek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom u berikkom Alla li jista' kollox, il-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lill-Alla.